L-annima li nħobbom ħafna u nemmen li l-annima rridu nħobbom kolla, mux il-klib u l-qtates u l-fnik, taf kif il-pets li nżommu d-dar. Jekk vera tkun tħobb l-annimali, trid turi li tħobbhom kollha. Qisu xi ħames snin ilu deċidejt kont li ma nibqax naħdem full-time, bdejt naħdem part-time biex nibda nagħmel affarijiet li dejjem xtaqt nagħmel. Waħda minnhom kienet li ngħin f'santwarju tal-annimali. Fortunatament issa għandi iktar ħin u flok darba fil-ġimgħa qiegħda niġi darbtej fil-ġimgħa hawnhekk. Jien għandi żewġ tfal llum adulti. U wara li kelli t-tieni baby tiegħi, bdejt inħossni skom dani kollha l-annimali minn dejjem kont inħobbhom. Imma dak iż-żmien ma kontx nassoċja li tikol il-laħam mal-krudeltà lejn l-annimali, imma bdaq waħda qisni bdejt nirrealizza. Għamilt ftit research u hekk dak iż-żmien naħseb laqas internet ma kien hawn. Imma pruvajt insib informazzjoni kemm stajt u tajt għal kollox il-laħam id-dita tiegħi, jiġifieri kien 25 years ago. Qisu tliet snin ilu llum hawn ħafna aktar informazzjoni, rajt dokumentarju u beda jsemmi il-krudeltà tal-annimali li nrabbuhom għall-bajt u għall-ħalib ukoll. U rrealizzajt li stajt nagħmel xi ħaġa iżjed u ddeċidejt li nnaqqas il-prodotti tal-annimali wkoll mid-dieta tiegħi. Naqbel ħafna ma' dawn l-inizjattivi li jsiru bħal Meatless Monday, Meat Free Week, kull informazzjoni li nistgħu ngħaddu lill-familjar u l-ħbib tagħna dejjem tgħin biex nuru kemm hi deċiżjoni tajba di li wieħed li jista' jieħu. Jien nemmen li l-ebda annimal m'għandu jmut biex inkun nista' ngħix jiena, hawn ħafna affarijiet oħra li nistgħu nieklu.